Matul dan iż-żmien xejn pjaċevoli tal-pandemija, għadd ta' kumpaniji ddeċidew li jtellaw Christmas Illuminated Village Drive-Thru b'attrazzjoni għall-familja kollha b'lan ewlieni jkun li joffru mument maġiku u jferħu lin-nies. Din l-inizjattiva l-ewwel tat-tip tagħha f'pajjiżna fejn matul trakka li ttellet wieħed jista' jara strutturi b'karattri tal-fantasija fosthom Lion King u Christmas Father li ngħataw il-ħajja permezz tad-dawl. Ruben Karwana, wieħed mill-organizzaturi, jispjegalna l-iskop ta' din l-inizjattiva. Tema ta' dawl, li dejjem hemm xaq ta' dawl u dak ix-xaq ta' dawl qed nippruvaw nippreżentaw hawnhekk l-attività. Inizjattiva li kienet tirrikjedi ħafna xogħol u preparazzjoni. Għajna 4 kumpaniji li nispeċjalizzaw fl-avvenimenti u ħriġna fittixna u ħabbatna rasna flimkien u ħriġna b'dil-idea ta' dal-istrutturi bid-dawl. Oriġinarjament din l-attività kienet se ssir fi ġnien fejn permezz tal-pass wieħed ikun jista' jgawdi dawn id-dekorazzjonijiet. Iżda fid-dawl tal-protokolli u miżuri maħruġa mill-Awtorità tas-Saħħa relatati mal-COVID-19 ittieħdet id-deċiżjoni li ssir f'forma ta' drive-thru għas-sigurtà tal-pubbliku. L-inizjattiva ser issir bejn l-4 ta' Diċembru u l-10 ta' Jannar. Parti mill-flus se jmorru bris il-Malta Community Chest Fund Foundation.